One News huwa infurmat li l-kumpanija C&F Building Contractors li hija propjeta ta' F.Schembri Holdings Ltd qed tidfa' offerti ħafna orħos minn kuntratturi oħrajn. Madankollu fl-aħħar mill-aħħar din il-kumpanija xorta tispiċċa titħallas iżjed għax japprovaw l-aħlasijiet għal varjazzjonijiet li titlob x'intlesti x-xogħol. Sorsi fid-Dipartiment tal-Kuntatti qalu lil One News li l-Ufficcju tal-Awditur Nazzjonali sejjaħ lill-ogħla uffiċjali tad-Dipartiment tal-Kuntratti u talabhom jagħtu spjegazzjoni għal dan. Spjegazzjoni għaliex din il-kumpanija qed tidfa' offerti ħafna irħas u anqas realistiċi bil-prezzijiet eżistenti, iżda mbagħad xorta titħallas sa 27% iżjed mill-prezz tal-offerta li tkun tefat. Sorsi fid-Dipartiment tal-Kuntratti qalu lil One News li uffiċjali tad-Dipartiment ippruvaw jiddefendu ruhom mal-Awditur billi jgħidu li huma jidħlu fil-kuntratti biex jaraw li kollox isir sew sakemm jingħataw. Iżda mbagħad la jsegwu iżjed u s'anqas isegwu jekk ingħataw aktar ħlasijiet minn kemm miftema. L-Ufficcju tal-Awditur Nazzjonali beda jinvestiga l-għoti tal-kuntratti għal bini tal-Iskejjel wara li l-Awditur Nazzjonali, il-Ministru tal-Edukazzjoni u tal-Finanzi irċevew ittri legali minn kuntratturi jilmentaw dwar C&F Building Contractors.